l-ewwel punt li semmejna naħdaq li jissejjaħ fintech. Fintech hija il-mod ġdid kif is-servizzi finanzjarji jiġu provduti. Li tuża teknoloġija biex toffri s-servizzi finanzjarji. Per eżempju, online payment solutions, peer-to-peer lending, u daw qed jikbru ħafna, kemm fl-Ewropa u kemm fid-dinja. Issa aħna qed ngħidu Malta kif snin ilu per eżempju fis-settur tal-gaming kien irnexxielha toħloq settur ġdid. Once id-dinja tinbidel fis-servizzi finanzjarja, m'għandha tieħu iktar role aggressiv, role prominenti f'dan is-settur ġdid li jismu fintech. U dik hija l-ewwel proposta li għandna. It-tieni proposta li għandna hija madwar li Malta bħalissa għandna il-asset management industry, għandna il-management tal-investimenti. Issa, settur ieħor li marbut ħafna mal-investimenti u dak tal-commodities, nies li jixtru jbiegħu, id-deheb, iż-żejt, affarijiet naturali. Nistgħu aħna bħala Malta fejn għandna expertise li maneġjaw l-investimenti u noffru post fejn dat-tip ta' xogħol jista' jsir isir ukoll f'dan is-settur tal-commodities u inti nsejħula Commodities Trading Hub. U aħna l-pajjiż minn aħna traders, negozjanti. Il-fidda s-settur naħseb imur tajjeb ma' Malta. L-oħra naħseb li għalkemm sejrin tajjeb fis-settur ta' bħala hub tal-loġistika. Naħseb hemm ħafna x'jista' jsir il-pożizzjoni tagħna fejn qegħdin, aħna stabbli u l-investituri jekk jgħidulna Malta huwa pajjiż stabbli. Ferja li mhijiex daqshekk stabbli jekk tħares iktar l-isfel minnha. So għaliex m'għandniex inkabbru dal-potenzjal jew tal-logistics ma' dawk it-tlieta. Punt ieħor li qed inqajmu huwa il-punt fuq it-trasport u t-teknoloġija. Nistgħu aħna nużaw ħajkollna speakers li ġejjin mill-Amerika, speakers li ġejjin mill-Olanda. Fej it-teknoloġija tista' tuża ħafna iktar, illum għandek tracking, għandek smartphones, għandek ħafna affarijiet. Nistgħu bħala quick win, mhux ħansolvu l-problema l-kollox, bħala quick win imma nesperimentaw b'soluzzjonijiet oħrajn, pereżempju, jindeħel il-belt. Nista' ikolli l-parking kollu tal-belt li jkun synchronizzat, ngħid minn foqgħod indur il-belt jew taslim ma saħem insib parking. Ngħid ħammur nipparkja f'dak il-post. Jew jien sejjer għawdex, nibbukja l-post tiegħi fuq il-vakur t'għawdex. Affarijiet sempliċi, forsi naqsu daqsxejn mit-traffiku. Punt ieħor pereżempju marbut huwa jien qed ħrid imur minn post tal-ieħor. Nista' fuq it-telefon inkunna fil-korsa tal-linja fejn qiegħda jew it-taxi viċin li għandi biex naqbadu nażilha malaj. U forsi x'daqsxejn intefhom il-problema. Dik soluzzjoni oħra li proposta oħra li għandna. Proposta oħra huwa fuq il-kummerċ li ġej mill-Vant, mill-Far East hawn, miċ-Ċina u postijiet oħrajn. Iridu jitlu l-Ewropa, iridu jitlu bħala dwana, jiġu klirjati mill-customs. U hemm ħafna commerce online. Nistgħu aħna naraw kif Malta tkun aħna qed ngħidula bħala online hub li il-prodotti miċ-Ċina jitlu l-Ewropa minn Malta u minn hawn jitqasmu mal-Ewropa kollha. L-aħħar proposta fuq l-immigrazzjoni. Għaw Malta għaw numru ta' immigranti li għedin fil-pajjiż, diġa għedin fil-pajjiż, u aħna mhux qed nitlu għandhom xi dumu jew kemm ikun hawn, mhux qed nitlu fuq il-kwistjoni, aħna ngħidu la dawn nies qegħdin hawn li huma riżors. Għandna nagħtuhom l-opportunità li jaħdmu b'mod regolat, inħallsuhom u jkollhom ukoll l-obbligi tagħhom biex qegħdin hawn jekk għandna bżonn nies f'ċertu industriji għalfejn inġibu nies oħrajn minn barra. Qegħdin hawn magħna nużaw lilhom. U dik hija s-sitt proposta tagħna. Daw is-sitt proposti joħorġu wara li rajt ir-riżultat tas-survey tiegħek jew inkella sempliċement għax ġej il-budget? Le, ma ngħidx għax ġej il-budget. Aħna da s-survey nagħmluh f'Ottubru għal snin, jiġifieri koinċidenza mal-budget. U dak il-verità, is-sansejt oriġinarjament kont għamilni hekk dejjem minħabba l-budget fis-snin ta' qabel. Però aħna minna s-survey u mis-survey joħorġu. X'hemm tajjeb u x'hemm ħażin fuq Malta u x'inhu l-potenzjal ta' Malta għal dura li għamilna, ma rridx ngħidlek il-findings jew x'għad għalinna għamluhom is-survey, però nissaqsejnihom x'jaħsbu x'inhu tajjeb fuq Malta u x'issa jsir aħjar f'Malta, mela li għamilna jsu warbinna l-punti li ħarġu mis-survey u minnhom ħriġna dal-proposti, però kien hemm ammont ta' ħsieb u ammont anki soġġettività, ġifieri aħna u opinjoni u diskussjoni, ġifieri parti mis-survey u parti minn dibattitu intern li kellna wara.